Jena forsi aktar magħruf għall-kitba tiegħi għat-tfal. Allura speċi dak li jkun forsi jgħid dak tibqa' għat-tfal le mhuwiex. Provajt fiha nesplora anke emozzjonijiet tiegħi stess. Dal-aħħar għaddejt minn żmien daqsxejn waħda negattiv u ovvjament bdejt jiena stess personalment nesplora ħafna affarijiet bħal huma d-dieqa pereżempju. Nipproġettom ġo nies li hemm madwari. L-għanet hija pubblikazzjoni importanti ħafna fl-opinjoni f'ira tiegħi għalija. Naħseb li hija waħda mill-aħjar xogħlijiet li qatt għamilt. Niftaħar ftit hawnhekk korrekt, ma rġa' xejn daqshekk naħseb jiena. Mitruħ li għalet huwa kollezzjoni ta' 100 mikrostorja. Sa' ġin il-mikrostorja? Mikrostorja hija format letterarju illi biex ngħidlek ikun jiswejħu jieħor 200 kelma kull storja. Imma il-kunċett kollu tal-mikrostorja hi illi f'mod fil-qosor ħafna tgħid ħafna. Kull waħda minn dawn l-istejjer tirrakkonta l-ħajja letteralment ta' 100 karattru, 100 persuna, 100 Maltin, jew inkella barranin li jgħixu Malta biex ngħidlek. Kull waħda minn dawn il-persuni għaddejja minn xi trauma, jew għaddejja minn xi ħaġa. Titratta d-depressjoni, pereżempju, jitratta l-istupru, jitratta l-vjolenza domestika, taf inti, pedofilja. Kull element illi jagħmel is-soċjetà li hi b'xi mod huwa esplorat f'mod fittizju f'dawn l-istejjer. Issa normalment kodba l-kbar ma nillustrawhomx. Għaliex għax il-kbar ovvjament m'għandhomx bżonn dik l-għajnuna l-immaġinazzjoni li għandhom bżonn it-tfal. Imma f'dan il-każ il-tpenġijiet tal-karattri li għamilt line work biex ngħidlek huma kontinwazzjoni tal-istess kitba. Rari nagħti deskrizzjoni fiżika fil-kitba nifisha għaliex nidħol mill-ewwel biex ngħidlek fil-pern tal-karattru dak li jkun. Imma rrid illi jekk jista' jkun nagħti x-xebħ ukoll tal-persuna biex ikun hemm storja kompluta ta' dik il-persuna. Mela barra l-200 kelma miktuba hemm ukoll ammont kbir ta' linji li jwasslu biex ngħidlek il-karattru ta' dak li jkun. Daqqa li mpenġi xi ħaġa u mbagħad toħroġ kitba minnha u daqqa speċi nikteb u mbagħad nillustra, ma f'dal każ il-kitba kienet l-iktar importanti. Allura speċi il-kitba li saret l-ewwel, l-illustrazzjoni biex ngħidlek saret fuq il-kitba. Imma jiena nikteb kien ikolli quddiem għajnejja dik il-persuna. Allura meta jiena ġejt biex nagħmel illustrazzjoni dejjem ħarġet biex ngħidlek dik il-viżjoni tal-karattru li jiena nkun ħloqt. Li provajt nagħmel huwa rrid nipproġetta emozzjonijiet differenti, uħud minnhom tiegħi, uħud minnhom nħoss f'ħadd ieħor. Sitwazzjonijiet differenti, uħud minnhom li għaddejt minnhom jien naf depressjoni. Sewwa kultant biex tilgħab ftit mal-alkoħoliżmu għax kultant biex tattakka ftit ix-xorb naqra żejjed. Imma bad anke affarijiet bħal pereżempju addizzjoni għad-droga li jiena qatt ma kelli, ċerti dipendenzi li żgur li qatt ma kelli, imma li ovvjament rajt fuqhom u li anke naf sħabi u nies oħrajn li għaddew minnhom. Biss mhux il-karattri kollha huma nies li jiena nafhom personalment, anzi huma ftit ħafna dawk il-karattri li huma bażati fuq nies li nafhom jien. Fil-maġġor parti il-karattri huma ħolqien. Sewwa, imma ħolqien li perswas kull min se jaqrom se jħoss affinità magħhom. Għax il-koll xi darba oħra għaddejna minn uħud minn l-emozzjonijiet li hawn f'dan il-ktieb.